Il-Partit Laburista vota favur l-emendi fl-istatut tal-partit fosthom biex il-kariga ta' deputat mexxej għal affarijiet tal-partit tkun tista' tiġi kontestata minn membri parlamentari u membri parlamentari Ewropej. Riżultat ta' din l-emenda ġiet aġġornata wkoll emenda oħra li tagħti l-jett tal-vot lid-deputat mexxej għal affarijiet tal-partit jekk ikun membru parlamentari fil-laqgħat tal-Grupp Parlamentari Laburista. Il-vot fuq dawn l-emendi ttieħed fit-tmiem konferenza ġenerali straordinarja li tlaqqet il-ġimgħa filgħaxija fiċ-Ċentru Nazzjonali Laburista. Qabel ittieħed il-vot saret diskussjoni dwarhom. F'kumment lil ġurnalisti fit-tmiem il-konferenza ġenerali straordinarja, il-Prim Ministru Robert Abela fisser il-vot favur dawn l-emendi bħala wieħed b'saħħtu. Riżultat b'saħħtu favur li jkun hemm emenda fl-istatut li biha membri tal-Partit Laburista, inkluż jekk ikunu membri parlamentari jew membri parlamentari Ewropew, jistgħu jikkontestaw il-kariga għal deputat mexxej għal affarijiet tal-Partit Laburista. Dr. Abela fisser il-bidliet li qed iseħħu fil-Partit Laburista u fil-Gvern bħala riżultat ta' fatt li partit politiku partikolarment jekk qed fil-Gvern irid jibqa' jġeddet lilu nnifsu biex bekk jassigura li jibqa' relevanti u jibqa' jġib il-bidliet fil-pajjiż. Għalli kulħadd għandu rwol fil-Partit Laburista u anki dawk li mhux se jibqgħu jokkupaw ir-rwol li kellhom fosthom Randolph De Battista li rriżenja mill-kariga ta' kap eżekuttiv tal-Partit Laburista se jkun qed jokkupa rwol ta' ambaxxatur f'Ġiniva wara li ġiet offruta lilu din il-kariga u hu aċċetta. Meta mistoqsi dwar jekk Rozjan Kutajjar għamlitx apoloġija, Dr. Abela qal li tkellmet miegħu qabel il-laqgħa tal-Grupp Parlamentari u għamlet miegħu dawk id-dikjarazzjonijiet li hu kien sodisfatt bihom. Intant l-elezzjoni tal-karigi ta' deputati mexxejja u ħatrit oħra fl-amministrazzjoni tal-Partit Laburista se jsiru bejn it-13 u l-15 ta' Settembru. In-nomini għal karigi kollha se jintlaqgħu fl-aħħar tmiem il-ġimgħa ta' Awwissu.